Ħanaddu għal ġraj oħra illi tkompli turina il-qawwa u l-ħniena ta' Sidna Ġesu Kristu minn Mattew 9. U kif Ġesu kien għaddej minn hemm, segwewh żewġ omja jgħidu u jgħidu ħenna lina bin David. U meta ġie fid-dar l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom temnu li kapaċi nagħmel dan? Qalulu iva Sid. Imbagħad messilhom għajnejhom u jgħid ħajkun ilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħu. Ġesu iddibhom severament billi qal araw li ħadd ma jkun jaf b'dan. Huma ħarġu u xerdu l-aħbar dwaru matul dik l-art kollha. Amen. L-aħwa din għall-kelma tal-Alla ejjew nikkonsidrawha flimkien għal ġid ta' ruħna. Missiet asmawiet għan ninsabu dipendenti kompletament fuq l-ispirtu tiegħek. L-għalliem li inti tajtna, ibnek Ġesu stess għallinna jimminix ħallikom orfni imma niġi għandkom. Grazzi missier tal-preżenza kontinwata tiegħek ma' kull wieħed waħda minna sabiex ma nisvijawx imma nkomplu nitħarġu fil-verità tiegħek, il-verità li tqaddisna. Nitlobuk għalhekk mulej biex din il-ġrajja ta' bilħaq narfu nożżuha fil-qalb tagħna u naraw kif ukoll tot għalina illum il-ġurnata. Berikna moleħna u nisimgħu u għamel qalb tagħna tkun imqanqla għal servizz aħjar lejk. Amen. Tajb intom ukoll familjari mal-qawl li jobża għas-sema jiġi fuċċu. Din hija l-qagħda tagħna bħala umanità, bħala bnedmin illi Alla oriġinarjament qiegħed il-bniedem fuq l-art u bierku u ma ħalli nieqes minn xejn f'xirka perfetta miegħu. U l-bniedem vilment ħada kontra l-ħalliq tiegħu bil-konsegwenzi koroħ u traġiċi illi għadna qegħdin nosservawhom u nitqannew bihom sal-lum. Bid-dnub, bl-irvel tagħna kontra Alla twajjeb u fidil, bid-dnub il-bniedem illi kien moni bid-dawl bil-ħajja, f'dinja ta' ġmiel, armonija, saħħa, kuntentizza fil-qalb tiegħu, bit-tjieba u glorja, da kollu inqaleb f'dominju ta' dlam u waħx. F'dinja korrotta, bil-krua, konfużjoni, nuqqas ta' direzzjoni, taħsir, mankamenti, diżordni. L-issejja twila u qegħdin inġarbuha aħna nfusna. Hawnhekk il-ġrajja li għandna hija ġrajja ta' żewġ omja. Nistgħu ngħidu dawn iż-żewġ omja jirrappreżentaw lilu lilek hux vera. Illi bħal-bqija tan-nies qegħdin f'dinja illi missirijietna wkoll iddeskrivew bħala wiet ta' dmuħ. Għadha kif tkellimna dwar il-ferħ li Alla iferraħna, però apparti mill-grazzja tiegħu id-dinja toffri imrar u ġieħ ħsara u twelidna nibku u immutu nitniedu. Fuq dan l-isfond negattiv u ikraħ, Alla iwiegħed li jirrestawra. Alla li ma abbandunax il-bniedem Alla huwa mħabba. Jixtieq li jaqsam il-għena u l-feliċità u l-ġid tiegħu imqar magħna illi aħna ddikjarajna lil nfusna bla ħżina tagħna qiegħda tiegħu. Din hija meravilja li Alla determina li jirrestawra mill-bidunet miż-żernieq tal-umanità Alla wiegħed Salvatur n-nisel tal-mara li jisħaq ras is-serb. Alla wiegħed li jistabbilixxi r-renju tiegħu. Aħna rroftajna, warrabna, ma ridniex li nqogħdu taħt ir-renju tiegħu kif kien jixraq. Imma Alla
iddetermina, iddigreta Alla s-Sultan Suprem irrid ir-renju tiegħu ikun stabbilit imqar fuq l-art. Fuq din l-art. U aħna illum il-ġurnata aħna l-ewwel frott ta' din il-ħidma tiegħu x'vera. Fil-Vanġeli jekk kif naqraw il-ġrajja ta' Ġesu, dwar it-twelid tiegħu, il-ħajja impeccabbli tiegħu, il-mewta tiegħu bħala tpattija għal dnubietna, l-irxox glorjus tiegħu, il-Vanġeli jagħtuna prevvista impressjonanti ta' dal-kapolavur li Alla beda propjament fostna. Beda jaħdmu fostna. Kapolavur tal-grazzja tiegħu, kapolavur li għad jiġi għad ikun mitmum meta Sidna Ġesu jidher għat-tieni darba. Mhux biex jitratta ma' dnub, għax id-dnub tratta miegħu fuq il-Kalvarju diġà, ma dakinhar jidher biex jirċievi għalih innifsu il-frott ta' tbatijiet ta' ruħu. Ġesu ġie fostna biex jistabbilixxi s-saltna tagħha, biex iwaqqaf ir-renju tagħha u nnifsu il-sultan maħtur fuqha kif infatti kien profetizzat. Din il-proġett kbir tagħha, dalan grandjuż tagħha, Alla tkellem dwaru permezz tal-profeti tiegħu mill-antik. Alla wera minn qabel fiċ-ċar kif kellhom jiġru l-affarijiet. Eżajja pereżempju iħabbar minn qabel u jgħid illi ejdu lil dawk ta' qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila, għamlu kuraġġ, tibżawx, araw, Alla tagħkom. Qed jgħid lin-nies araw, Alla tagħkom. Issa aħna nafu li Alla huwa inviżibbli. Alla huwa spiritu ma jidirx. Però qed jgħid Eżajja hekk b'mod sorprendenti araw Alla tagħkom. Emmanuel illi ġie fostna il-bnedmin. Waslet il-vendetta l-ħlas talla iżda jiġi u stess biex jeħlistkom. Jiġi u stess biex jeħlistkom. Alla ma baċ armat ta' anġli. Ma kienx biżżejjed. U nnifsu kellu jiġi biex jeħlisna. Imbagħad għajnejn l-omja jinfetħu. Meta titwettaq il-ħelsien talla, x'jiġri l-ewwel ħaġa? Imbagħad għajnejn l-omja jinfetħu u id-dnejn it-torox jinfetħu. Imbagħad jaqbes it-sob ħaċ-ċerf. Il-silm bikkem janni għax fid-deżert igelgel l-ilma u idien fid-deżert. Id-dinja tagħna saret deżert ta' konfużjoni, ta' era, ta' ħsara, imbagħad id-deżert iva jiffjorixxi. Ġesu meta warrab il-xogħol tiegħu ta' mastudaxxa u ħareġ biex jippriedka l-Evanġelju, l-ewwel ma għamel kien li mar fis-sinagoga fejn tawh il-ktieb tal-profeta Eżajja u Ġesu fetħu u sab fejn kien hemm miktub l-Ispiritu tal-Muriewa fuqi għax huwa dilikni biex inxandar l-Evanġelju l fuqra batni biex infejjaq il dawk ta' qalbhom maqsuma. Il-qalb maqsuma maħabba d-dnub. Meta il-qalb taf li offendiet il-Alla u ħaqqa l-kundanna tiegħu. Ma Ġesu ġie biex ifejjaq il dawk ta' qalbhom maqsuma. Biex iħabbar il-ħelsien lill-imjassirin. Dawk li jkunu fil-ħabs tal-kundanna biex jeħlishom. U nagħti d-dawl lill-omja biex neħles il-maqsin biex inxandar il-sena mill-qwa tal-Mulej. Ġesu ġie biex jibda is-sena tal-ġublew, is-sena tal-libertà. Is-sena tal-libertà. Biex jibda jeħlisna minn dak il-toqol, minn dak il-konsegwenzi gravi li aħna ġibna fuqna nfusna fil-med. Fosthom il-għama. Issa, meta tkellmu dwar l-għama, intom tafu li Alla żejjinna b'ħames sensi, li nxommu, li naraw, li nisimgħu, li nħossu. Taf kif?
li ma huwa l-iktar wieħed prezzjuż u naħseb jiena importanti minnhom, naqblu illi ma importax ma nibqax nisma' jekk ma nibqax intiem ngħaddi, imma rrid nibqa' nara. Vera jew le? Għalhekk hawnhekk jgħid illi ġie biex jiftaħ għajnejn l-omja. Dawn iż-żewġ irġiel illi semmew hawnhekk fil-Vanġelu. Nistgħu ngħaddruhom u nissimpatizzaw magħhom għaliex li tkun fiżikament għami tkun żvantaġġjat. Ejjew m'għandniex għalfejn noqogħdu neħbew wara subgħajna, tkun żvantaġġjat severament, però f'dawn l-irġiel il-fidi tagħhom tnislet fihom għax semgħu. Ara is-sempliċità. Semgħu mingħand in-nies. Kien hemm ħafna għajdut, ħafna xnijata għaddejjin dwar dan Ġesu ta' Nażaret. Il-profeta li der fostna. Qatt ma raw mirakli, ma setgħux jaraw mirakli, però kienu jemmnu li da Ġesu bin Marija kapaċi jagħmel miraklu fuqna għall-barka tagħna. Hawnhekk naraw kif l-omja saru jaraw, mentri dakinhar ukoll kien hemm nies li qegħdin jiftaħru li jaraw, il-Fariżej speċjalment, qegħdin jiftaħru li jaraw, mentri Ġesu ddikjarahom bħala omja. Iva kienu jaraw oġġetti materjali qudiemhom, però spiritwalment kienu omja. Ġesu darba qal hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-Ġesu illi ta' bilħaq jagħmel il-differenza. Din hija l-kondizzjoni ta' dawn l-irġiel, il-kondizzjoni tagħna, jekk aħna idu kunu onesti ma' nfusna, aħna darba konna omja, mhux vera. Naraw ukoll issa l-karba tal-irġiel, ta' dawn l-irġiel illi malli semgħu li Ġesu kien għaddej bdew jgħidu u jgħidu ħenna għalina bin David. Naraw l-intensità tax-xewqa tagħhom. Ma kinux nofs kedda, ma kinux bħalli kieku iva kif fejaqna tajjeb ma jfejaqniex ukoll. Le, kienu ħerqanin li jirċievu. Kienu determinati li jirċievu. Fost la tal-folla, immaġinaw dil-folla għaddejja, edha segwu l-Ġesu, u dan il-geġuġija kollha, kienu determinati li jagħmlu l-każ tagħhom, il-każ personali tagħhom magħruf, urġenti quddiem Ġesu. Kienu anzjużi u disprati biex ma jibqgħux f'dik il-qagħda antipatika, twildux omja jew le ma nafux, tajjeb, imma hija ċertament qagħda antipatika li tkun nieqes mid-dawl. Dakinhar għandkom tkunu tafu li l-għama fost in-nies kien komuni ħafna, kien mifrux ħafna. Minħabba l-mart, l-infezzjonijiet, anke kultant tarbija li tkun ġejja b'saħħitha, titwielet tinfetta ruħha minħabba l-mart omma u eventwalment anke fl-infanzja tagħha issir għamja. In-nies dakinhar ma kellhomx dak is-servizzi u l-kura medika illi ingawdu illum u ingergru jekk imorru l-isptar nistennew nofsija. Dawn l-irġiel kienu jafu il-każ tagħhom huma rraġunaw li mhux impossibbli. Mhux impossibbli. La darba der fostna dan Ġesu huma għarfuh bħalma kien tassew. Kellhom tarif korrett dwaru. Bin David isejħulu. Bin David. Jirrikonoxxuh bħala l-Messija. Bin David kien titolu messjaniku. Fost il-lut kienet xi ħaġa magħrufa illi meta jitkellmu dwar bin David, wieħed discendent ta' David, Alla kien għamel patt ma' David u qallu minn ġembejk se noħroġ wieħed illi isaltan fuq darek għal dejjem. Dak huwa l-Messija. U propjament l-istess diskors jgħid l-anġlu lil Marija meta għarrafa li kellha tnissel fil-ġuf tagħha lil dan Messija. Jgħidilha se jkun kbir u jissemma bejn il-ola u l-mulella se jagħtih it-tron ta' missieru David.
U jissaltana għal dejjem fuq id-dar ta' Ġakob u għal saltnatu ma jkunx hemm tmiem. Aktar tard imbagħad Zakkarija jgħid illi ħajkun imbierek il-mulala ta' Iżrael għax żaru feda l-poplu tiegħu qajjem fid-dar tal-qaddej tiegħu David qarn ta' salvazzjoni. Għal darb'oħra dikjarazzjoni illi l-Messija kien wasal biex jidher fostna. Dawn iż-żewġ omja ma nafux minn fejn saru jafuha din. Ma xi ħadd qalilhom li dan huwa bin David. Dan huwa l-Messija li dwaru il-profeti b'xi mod jew ieħor ipprofetizzaw dwaru, ħabbruh, ppreżentawh. U allura hekk ukoll huma jindirizzawh. U appellawlu wkoll b'attitudni xierqa. Ħenn għalina. Mhux ma raġunawx u laqas kienu lessi li jgħidu lil Ġesu smajna li fejjaqt il-ħadd ieħor mill-lama tagħhom, ma issa bid-dritt tfejjaq lilna wkoll. U kultant hekk nirraġunaw aħna. Vera? Kemm il-darba smajta meta aħna nagħlmu dwar li Alla ippredestina, Alla għażel lil dawn skont il-ħniena tiegħu fi Kristu Ġesu għas-salvazzjoni. U mhux il dawn, għażel dawn. Qed tifhem? Werra l-ħniena tiegħu ma' dawn ir-reċipjenti tal-ħniena tiegħu. U kull darba jgħiduli mhux fair. La darba għażel dawn missu jagħżel kulħadd. Mhix fair. Le. Dawn iż-żewġ omja hawnhekk l-appell tagħhom kien purament għal ħniena tal-Alla. Il-kumpassjoni ta' Ġesu illi huma kienu konfidenti illi Ġesu mhux se jonqoshom. Dik l-umiltà tafaw li nfushom fih dan il-grazzja tiegħu. U m'hemmx aħjar minn hekk. Di l-aħjar attitudni illi aħna nkunu konvinti li m'għandna ebda dritt, m'għandniex liċkenjiet quddiem Alla, aħna tlifna kull jett għall-barka tal-Alla. U frattant Alla fih ħnientu iberikna. Daniel hekk irraġuna meta talab il-Alla għallu u Alla tiegħi mejjel widintek u isma' iftaħ għajnejk u ara tħarbit tagħna u l-belt li jsemma ismek fuqha. Għax mhux Alla mejjel ġusti tagħna li qegħdin waslu il-tħannin tagħna quddiemek, iżda minħabba il-ħniena kbira tiegħek. Bħal Daniel jridu nagħmlu l-istess. Minħabba il-ħniena kbira tal-Alla, murija fi Kristu Ġesu. Għalhekk Ġesu jgħidilna tolbu f'ismi. Tolbu bl-awtorità tiegħi għax intom infuskom m'għandkom ebda jett quddiem Alla. Ma tolbu f'ismi u jingħatalkom. Dawn il-nies hekk għamlu. Ħenn għalina bin David. L-istess jott għall-ama spiritwali tagħna. Iva, imsejknin min huwa għama, pero kemm huwa għar u hawnhekk li forsi ma nirrealizzawx kemm huwa għam, kemm huwa għar, kemm huwa f'qagħda aktar gravi min huwa għama spiritwalment. Min ir-ruħ tiegħu ma tikkonoxxix il-qagħda tiegħu innifsu, illi jinsab taħtija ikkundannat mill-liġi tal-Alla u ħaqqu l-kastik tal-infern. U frattant Alla fejja anke l-għama spiritwali tagħna x'vera. Mhux għax konna orrif, mhux għax konna aktar morali jew aħjar etikament ma' ħadd ieħor, mhux għax konna aktar ġusti ma' ħadd ieħor, le. Titu 3 vers 5 inneħħilna kull dubju rigward hekk. Mhux blopri tajba li konna għamilna imma skont il-ħniena tiegħu salvana bil-ħasil ta' twelid mill-ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu. Hija l-inizjattiva sovrana tal-Alla li jersaq lejna bil-ħniena tiegħu u jfejjaqna mill-għama spiritwali tagħna. Ġesu ninnutaw kif il-dawn il-żewġ omja ħallihom jgħidu. U mhux darba jew tnejn li jagħmel hekk Ġesu. Ħallihom jgħidu saħansitra daħal fid-dar u dawn iż-żewġ omja kienu forsi ilhom isegwuh u jekk Ġesu jilwi ma' kantuniera b'xi mod jew ieħor morru mal-folla biex jibqgħu isegwuh. U jekk niżel in-niżla niżlu n-niżla, jekk daħal id-dar daħlu wkoll id-dar, raw kif għamlu biex daħlu d-dar. Għaliex? Għax riedu
xtaqu li jippreżentaw il-każ tagħhom quddiem il-mulej. Kemm aħna ħerqana ta' bilħaq biex nirċievu, kemm qegħdin inħabtu mal-bieb tas-sema, kemm qegħdin nitolbu biex jekk ta' bilħaq irridu illi naqalgħu. Dawn kienu fittiexa persistenti li finalment kienu mbierka. U din hija l-mogħdija li Alla juri magħna. Għal darb'oħra Ġesu bil-fejqan tagħhom wera illi huwa dak il-Messija illi kien imwiegħed. Iżajja wieħed mill-profeti l-kbar jitkellem sikwit dwar kif Alla ifejjaq l-ama tagħna. F'kapitlu 29, pereżempju, vers 18, jgħidilna f'dak il-jum, fil-jum tal-Messija ġifieri, jisimgħu it-torox kliem il-ktieb u għajnejn l-omja jaraw mis-swietu dlam. Mis-swietu aħna kollna fit-dlam u Alla bex fuqna bil-ħnija tiegħu ħariġna mid-dlam għajdu li jintom għal dawl meravigliuż tiegħu. Aħna darba ma konniex poplu, issa sirna il-poplu ta' Alla. Darba konna fl-ignoranza spirituali, Alla issa illuminana bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. L-istess f'kapitlu 42 vers 6. Jien il-mulej sejjaħtlek skont il-ġustizzja, naqbdek ukoll min idek u nħarsek u nagħmlek bħala patt għal poplu u bħala dawl għal ġentili. Alla qed ikellem il-Messija tiegħu l-Ġesu. Nagħmlek bħala dawl għal ġentili biex tiftaħ l-għajnejn omja biex toħroġ lil-sira mill-ħabs lil dawk li qegħdin fid-dlam minn dar l-eluq. Dik kienet il-missjoni ta' Ġesu Kristu. Li hawnhekk qegħdin narawh jagħti prova konkreta li huwa ta' bilħaq dak il-Messija imwiegħed. Allura issa naraw il-konfront ta' dawn iż-żewġ irġiel ma' Ġesu. Ġesu qalilhom temnu li kapaċi nagħmel dan u qalulu iva sit. Mattew għandu ħabta l-istejjer li jirrakkonta huma konċiża ħafna, huma osra ħafna. Ara Marku, pereżempju, għandu inqas episodji, però jiftaħhom, jagħtina ħafna dettalji, Luqa l-istess. Mattew huwa konċiż ħafna, ma jaħlix diskors. Temnu li kapaċi nagħmel dan, qalulu iva sit. Iva sit. Kienu ilhom jollu leħnhom. Kienu ilhom segwuh. Ġesu hawnhekk evidentament irridhom jagħmlu stqarrija pubblika illi huma isibu il-sodisfazzjon u tweġiba għal għada tagħhom fih. L-istess ħaġa Alla jitlob minna llum il-ġurnata. Jekk inti stqar f'ommok lil Sidna Ġesu u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti tkun salvat. Alla jrid dik l-istqarrija, dik id-dikjarazzjoni u nippretenduha minn xulxin u speċjalment minn nies ikkonvertiti illi Alla dawwarhom lejh, hija sabiħa, hija utli, hija xierqa illi jiena ngħid iva, Ġesu huwa l-tabib ta' ruħi. Ġesu huwa l-fejjieq tiegħi. Huma jgħidu iva, tweġiba affermattiva, tweġiba diretta, bla ebda dubju, u jsejħulu wkoll sit. F'kelma waħda kurjos jiġbru l-fidi tagħhom fih. Jarfuh bħala il-mulej divin mibgħut mis-sema. U allura jindirizzawh b'dan it-titolu ta' rispett. Issa Ġesu fejjaq wettaq diversi mirakli mingħajr il-fidi tal-benefiċjarji. Jekk pereżempju kienu nies mejta u Ġesu qajjem il-mewt, ma setax jitlob minnhom il-fidi. Vera? U xogħod minnhom jitlob ukoll il-fidi. Fil-każ ta' dawn in-nies fejn hawnhekk issa naraw ħanidu hekk il-konverżjoni tagħhom toħroġ fil-beraħ, dik id-dikjarazzjoni iva sit. Ġesu mbagħad messilhom għajnejhom u jgħid ħajkun ilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħu. Ġesu mingħajr fanfarronati, mingħajr teatrini kif sikwit isir minn dawn il-ċarlatani moderni li jidrilhom li huma fejjieqa,
imma nafu li l-lan tagħhom huwa biex jisirqu lil dawn in-nies bħanan li segwhom u jagħtu kasom. Aħna nafu għand minna jridu morru, jekk iridu l-fejqan vera, immorru direttament għand Ġesu, nitolbuh. Pawlu hekk għamel. Meta ingħatatlu x-xewka f'ġismu, talab il-mulej 3 darbiet. Jekk il-mulej ra li ma kienx adat li jfejqu, għallu il-grazza tiegħi hu suffiċenti għalik. Għax il-qawwa tiegħi tidher fin-nuqqas ta' saħtek. Jiġifieri naċċettaw ukoll jekk aħna Alla jridna illi imbagħtu minn xi marda, ħadkun magħmula r-rieda tiegħu, nafu li huwa l-ġid tagħna wkoll fl-aħħar mill-aħħar, għall-ġid spiritwali tagħna. Imma jekk meta hija ħaġa hija għajta spontanja illi meta nimirdu nitolbu lill-mulej biex ifejjana. Nitolbu lill-mulej. Allura Ġesu hawnhekk jagħtihom din il-vista fiżika u mal-vista fiżika jagħtihom ukoll illuminazzjoni fir-ruħ. Illi ta' bilħaq jarfu skont il-fidi tagħkom. Alla jippremjana, Alla jberikna fil-proporzjon kemm kapaċi nafdawh biex iberikna. Alla ma jberiknix awtomatikament. Alla jippretendi minna illi nħaddmu il-fiduċja tagħna fih. Illi nħarsu lejh bħala il-għajn, bħala l-fonti ta' kull barka għalina. Il-fiduċja tagħna hija biss ħolqa illi taqqat il-vojt uman mal-milja Alla. Aħna fina nfusna battala m'għandna xejn, tajjeb il-fidi taqqadna mal-milja Alla. Li hija l-istrument hija l-għodda li Alla juża biex ta' bilħaq iberikna. Il-fidi hija ħajdu hekk il-barmil imriżżel biex itella mill-ispira tal-grazzja divina. Iva, Ġesu kapaċi idawwarna lejh, iberikna, jagħmilna naraw biex nkunu kapaċi nsegwuh. Però hawnhekk ħaġa forsi għaxen stramba jagħti kmant lil dawn l-irġiel wara immedjatament wara li fejjahom. Ġesu iddibhom severament billi qal araw li ħadd ma jkun jaf dan. Stramba vera? Għaliex pereżempju kien hemm każijiet tal-raġel indemonjat illi Ġesu ma li fejqu għallu dar irid isegwih. Ġesu għallu le, għallu mur id-dar u għajt man-nies ta' darek kemm il-mulej ħennalik. Però fil-każ ta' dawn in-nies, Ġesu għalilhom araw li ħadd ma jkun jaf b'dan. Hawnhekk għandna dak li nsejħulu s-sigret messjaniku. Ġesu kien jaf illi il-poplu Iżraelita bil-mexxejja tagħhom kienu qed jippretendu messija politiku, gwerrier fil-vera sens tal-kelma, bl-armata tiegħu illi jeħlishom mill-madma ta' Ruma, mill-ħakma barranija u jagħtihom il-ġid u jagħtihom il-barka f'pajjiżhom mingħajr ħadd ma jaħqarhom jew joppresshom. Però dak ma kienx il-messija li Alla bagħad. U allura li kieku Ġesu ħanejdu hekk waqal dik il-mistennija tagħhom, kien ikun qiegħed jarraq bihom. Ġesu meta rreferi nnifsu bħala l-Messija qal bin il-bniedem. Infatti dak kien it-titolu favorit tiegħu. Bin il-bniedem. U min kien jaf l-Iskrittura f'Daniel 7, bin il-bniedem huwa jidher ċar li huwa l-Messija. Qatt ma qal jien il-Messija, jien l-unzjonat t'Alla. Għax huma kienet jistennew Messija totalment differenti minn kif kien ħabbar mill-profeti. U għalhekk hawnhekk qalilhom tgħidu lil ħadd biex l-identità messjanika tiegħu ma tkunx magħrufa b'mod prematur. Altrimenti il-mistennijiet folots tal-Lut jisfaw aktar u aktar taħsara għalihom. Infatti darba wara li Ġesu kien immultiplika l-ħobs, feċċewh, dawruh u rridu jaqbduh biex jagħmluh sultan. Għax qalu dan huwa proprjament il-Messija tagħna, li kapaċi jitmana b'xejn, kapaċi jagħmlilna ħajja tagħna faċli, vera fuq l-art, ma Ġesu ma ġiex għalhekk. Infatti meta feċċewh biex jagħmluh sultan jgħidlek illi huwa telaq mill-ġdid lejn muntanja waħdu. Ma ċċettax.
dak il-tentattiv tagħhom. Fatti l-għada meta feċċewh u għalulu Rabbi kif ġejtaw. Ġesu ġibhom u għallilhom tassew ngħidilkom, intom tfittxuni mhux għax rajtu l-mirakli, imma għax kiltu mill-ħobżiet u xbajtu. Qed tfittxuni għax imlejtilkom l-istonku tagħkom. Però mintom tifhmu xejn min ta' bil-ħaq jien. Ħasra. Meta l-Ġesu nfittxuh għall-iskopijiet egoistiċi tagħna. Ġesu mhuwiex messija politiku, ħasra wkoll għalina meta bħala Kristjani nafdaw fil-politika, bħalli kieku l-politika, il-politiċi huma salvaturi tagħna. Le, nitolbu għalihom biex imexxu ġustament, biex imexxu bl-ordni, biex imexxu skont il-liġi tagħna, però le, il-fiduċja tagħna hija fis-sultan ta' Slaten. Fis-sultan li huwa fuq is-Slaten u fuq il-Prim Ministri u fuq il-Presidenti kollha tal-art, Sidna Ġesu Kristu. L-irġiel illi semgħuha ċaru tont, araw li ħadd ma jkun jaf dan. Hawnhekk jagħmlu kontravenzjoni. Kontravenzjoni ġifieri meta inti tirċievi kmand u dak il-kmand tiksru vilment. Għaliex? Huma ħarġu u xerdu l-aħbar dwaru ma diklart kollha. U naħseb jiena qasim ma nistax nirresista milli nitbissem. Ġesu qed jgħidulhom tgħidu lil ħadd huma marru jgħidu l-kulħadd. Forsi nistgħu niskużawhom għaliex nistgħu nimmaġinaw u ma nkunx qegħdin niżbaljaw kemm il-qalb tagħhom kienet grata, kemm kienu ferħana illi Ġesu tom bidu ġdid, ħajja ġdida fejn qabel kienu flama, iridu l-ħaddieħor biex imexxihom minn idhom. Issa nagħtatilhom il-libertà, kapitlu ġdid fjamant f'ħajjithom. U allura x'ma ngħidux lil kulħadd. Spontanjament kellhom dan l-impuls qawwi fihom biex jarfu ma' kulħadd il-ħelsien meravigliuż li kienu għadhom kif irċevew. Frattant, ironika din, għaliex lil Ġesu kienu għadhom kif sejħulu sit. U sit x'inhu? Sit huwa xi ħadd jikmandak. Li ordnalek ħajtek, jidderġik, jikmandak, u int bħala il-qaddej tiegħu tagħmel skont kif jgħid hu, mhux skont kif jgħidu l-emozzjonijiet tiegħek, jew skont kif fettillek inti, jew skont kif għandek aptit. Ironika ħafna. Jekk aħna l-Ġesu ngħidulu sit, rridu naġixxu skont l-istqarrija tagħna. Skont l-istqarrija tagħna. Mhux nħallu l-emozzjonijiet jiġru bina. Kultant il-kmand ta' Sidna Ġesu, kmandamenti tiegħu, jidru daqsxejn strambu bla sens meta nippruvaw napplikawhom fil-ħajja ta' kuljum. Tafu intom ma' nies li jiġu jaqgħu qumu mill-moralità, fejn jistgħu jġantu, fejn jistgħu jillapazzaw, gidbal bżonn ma jimpurtax, dak it-tip ta' raġunament. U aħna qegħdin imħaltin magħhom, naħdmu magħhom, possibilment ukoll fil-familja magħhom, u il-kmandament ta' Sidna jidher bla sens. Però is-sejħa tagħna hija li nobdu imqar meta ma nifhmux. Dan iż-żewġ imfejqa kif setgħu jifhmu lil Ġesu araw li ma tgħidu l-ħadd dwar dan. Ma setgħux jifhmuha. Aktar mxew fuq l-impuls naturali tagħhom. Imma jekk lil Ġesu insejħulu sit, nkunu ċerti illi qegħdin nonorawh bħala sit. Illum il-ġurnata il-każ huwa differenti u x'vera. Ġesu qajjem il-mewt huwa ddikjarat magħruf pubblikament bħala il-Messija u jeħtieġ illi narfuh ma' ħaddieħor. U x'qed jiġri llum? Mela l-żewġhom jaqalilhom tgħidu l-ħadd. Huma qalu l-kulħadd. Ġesu llum qed jgħidilna għidu lil kulħadd u maħna ngħidu lil ħadd. X'affarijiet huma dawn? Pietru jgħidilna li aħna
nies bħala l-possess tal-Alla. Alla għażilna bħala biex nkunu l-possess tiegħu. Ħalli nniedu, ħalli nipproklamaw, inxandru ma' kulħadd l-eċċellenzi morali ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. Jiena rrid niddikjara illi l-każ tagħna huwa aktar fenomenali, huwa aktar eċitanti, huwa aktar meravigliuż mill-fejqan fiżiku ta' dawk iż-żewġ irġiel. Il-każ tiegħu tiegħek huwa wisq aktar ta' min jipproklamah. Pawlu jgħid illi aħna għandna nirringrazzjaw lill-Missier illi kwalifikana, għamilna kompetenti biex nissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl li ħelisna mid-dominju tad-dlam, mit-tirannija tax-xitan, mill-ħakma tad-dnub u trasferina għas-saltna tal-iben ta' mħabtu li fiha għandna l-fidwa il-maħfra tad-dnubiet. Jekk ta' bilħaq irridu nirraġunaw ngħidu kif tista' ma tgħidx ma' kulħadd. U jalla il-kol kemm aħna bil-mod tagħna, bil-miżura ta' fidi li Alla berikna bija, bl-abbiltajiet tagħna ejjew inxandru ma' kulħadd. Jekk kapaċi tikteb, ikteb. Jekk kapaċi titkellem, tkellem. Jekk kapaċi tuża l-lodda tal-informatika moderna, uża bil-għaqal u xandar ma' kulħadd. Xandar ma' kulħadd. Meta se nobdu kif imiss? Meta aħna li natalna d-dawl ejjew ngħidu li hemm tabib, hemm kirurgu spiritwali li kapaċi jagħtina bidu ġdid. Ħajja ġdida. Barka ġdida li nkurunana bit-tjieba u bil-ħinna tiegħu għaż-żmien u għall-eternità. Amen.